Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għalli l-Partit Nazzjonalista jrid joħloq aktar opportunitajiet għal ġenerazzjoni żagħżugħa filwaqt li jindirizza l-isfidi ekonomiċi u soċjali li qed jaffaċċjaw iż-żgħażagħ illum. Dr. Borg qal li l-affordabilità tal-housing saret waħda mill-akbar sfidi għal ħafna żgħażagħ, koppji u persuni li qed jippruvaw jixtru l-ewwel dar tagħhom. Fost il-proposti ewlenin, il-Kap Nazzjonalista qal li se jestendi l-iskema ta' għajnuna d-depożitu tal-ewwel dar għal proprjetajiet sa 450,000 euro. Il-proposta tinkludi għajnuna bla imax sa 10% tal-valur tal-proprjetà li titħallas lura fuq 40 sena bajnuna li tista' tlaħħaq sa 45,000 euro. Dr. Borg qal ukoll li first time buyers jingħataw lura nofs li max imħallas fuq self tad-dar l-ewwel 10 snin, bajnuna li tista' tlaħħaq kważi 47,000 euro. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi wkoll eżenzjoni mill-bolla għal first time buyers fuq proprjetajiet sa 350,000 euro. Qed inneħħu it-taxxa fuq perjodu speċifiku ta' 5 snin għaż-żgħażagħ illi jibdew jaħdmu biex iżommu aktar minn dak illi jaqilgħu biex ikollhom aktar flus fil-but tagħhom. Qal li din se tapplika sa 50,000 euro fis-sena għal żgħażagħ Maltin u Awċin li ilhom residenti f'Malta għal mill-inqas 10 snin fl-aħħar 15-il sena u li jkunu impjegati jew self-employed. Il-proposti inkludu wkoll żieda ta' 25% fl-istipendji tal-istudenti kollha, kif ukoll Youth Pension Kickstart fejn il-Gvern jiddepożita 1,000 euro fis-sena l-5 snin f'kont ta' pensjoni privata għal persuni taħt il-35 sena. Miżura oħra tiffoka fuq studenti taħt il-35 sena li huma ġenituri, fejn il-Partit Nazzjonalista għalli dawn jingħataw appoġġ addizzjonali daqs il-paga minima sabiex ikunu jistgħu jkomplu jistudjaw. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi wkoll aktar investiment fis-servizzi tas-saħħa mentali u emozzjonali taż-żgħażagħ flimkien ma' aktar aċċess għal counseling, screening u servizzi relatati mas-saħħa sesswali.